Nilqawkom fit-Teatru Manuel, it-Teatru tal-Maltin. Fis-seklu 18 kien hawn domanda kbira għall-opri, pageants u produzzjonijiet drammatiċi. Kif il-Gran Maestru Antonio Manuel de Villeneuve iddeċida li jiffinanzja l-proġett kollu hu biex jinbena dan it-teatru. Ħaġa tal-iskantament, post kbir bħal dan inbena u tlesta biss f'10 xhur. U ġie jiswa 2184 skut, bejn wieħed u ieħor 415 euro. Fl-1957 it-teatru nxtera mill-Gvern Malti u minn dakinhar baqa' uffiċjalment jissejjaħ it-Teatru Nazzjonali ta' Malta. Kważi 300 sena ilu ittellat l-ewwel produzzjoni f'dan it-teatru. Dak iż-żmien kienu jirriklamaw b'mod differenti, bħal pereżempju fuq il-karti jew kartun. Kien hemm 3 okkażjonijiet partikolari fejn dan it-teatru ma ntużax għall-iskop li nbena. Fit-tieni Gwerra Dinjija fejn intuża bħala shelter għan-nies tal-madwar u fortunatament qatt ma ntlaqat bomba waħda. Fis-seklu 20 fejn dan it-teatru kienet jintuża bħala ċinema u riċentament fejn hawnhekk twaffqu l-produzzjonijiet kollha minħabba l-COVID-19.